Id-Dar tal-Provvidenza se tgawdi minn għotja ta' aktar minn 560,000 euro li hija parti mill-iskema għall-assistenza operazzjonali fih dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Jippreżenta din l-għotja kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima li stqarr kif din l-għotja hija prova ta' kemm il-Gvern jagħti importanza lil laqdiet volontarji ta' pajjiżna. Wara li aktar kmieni bħala Gvern ħabbarna fond ta' 3 miljun euro li huwa l-ikbar investiment dirett li qatt sar fis-settur tal-volontarjat, illum qegħdin naraw propju l-frott ta' din il-ħidma fejn id-Dar tal-Provvidenza li kulħadd jaf ix-xogħol siewi illi tagħmel ħadd tkun qed tibbenefika minn għotja ta' aktar minn 9 miljun euro. Il-membru tal-Bord tad-Dar tal-Provvidenza Ġesmond Saliba spjega kif din l-għotja se tgħin lid-Dar tal-Provvidenza sabiex ittaffi l-ispejjeż tagħha marbutin mal-pagi tal-ħaddiema u anke tikkumpensa għan-nuqqas ta' donazzjonijiet li rċiviet fl-isfond tal-pandemija tal-COVID-19. Din l-għotja ta' kważi minn 9 miljun euro li ġiet mogħtija minn dan il-fond partikolari hija importanti u essenzjali f'dan il-moment partikolari biex nkun nistgħu nagħtu l-ogħla kwalità ta' servizz biex residenti tad-Dar tal-Provvidenza jgħixu ħajjithom b'dinjità fid-dar tagħhom hawnhekk. Dan il-fond tajnuna għal laqdiet volontarji jinsab amministrat mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Ħidma tal-Kunsill kif ukoll bl-intervent waqtu tas-Segretarju Parlamentari Dr. Clifton Grima ġew maħruġa fondi propju biex jassistu lill-impjegati li jaħdmu fil-settur tal-volontarjat.